يا واحدة عالبني. عصفور إمنسا من سبيخ. ماركو أكوليني والفالكونيل اللي هينترودوċيني ما دين التايرة تالبريزا بستوريا مربوطة ما مالتا اللي تهودنا لورا لزمن الكافاليري. ينات لي بحال أحلاس المالتا دربة فسنة الكافاليري كانوا يريدوا يباتوا زوج فالكوني بحال رجال ويهت لريتا اسبانيا ويهور للفيتش ريتي أو في سقالية. Kif jirreaġixxi man-nies? Right, vera? Yeah. Ġifieri mdorri mal mdorri, mdorri. U d-dar jiġifieri jinduna minu speċi tal-familja u minu. Dawk tibta safar mhux daqstant li speċi jkollhom jagħmlu dik iċ-ċertu bond bħal ma ngħidu aħna bħal ma jagħmel kelb. Okej. Tifhem għax huma. Inti xortajja tagħmel bond miegħu ovvja. Ovvjaj. Tagħmel bond tiegħek tiegħu miegħu. Biex tirbaħ l-hom mbagħad il-ċertu l-fiduċja tiegħu, fim? Għax inti issa lilu u ħajagħmel ċertu affarijiet li tgħidlu inti, le jiġifieri x'inhu s-sabiħ ta' daw it-tajra? S-sabiħ ta' daw it-tajra huma t-tajra t-tajra, x-tajra tal-priża Italja l-iktar tajra affaxxinanti, fim. Imma mbagħad li tara ħejtir u jirrispondi għalik xi ħaġa bħal ma taraw issa forsi l-quddiem. Eħe, u meta jtira, kif tkun garantit li ħajġa jiġi l-urandi? Mandek garanzija. Li għandek il-gardana li jiġi għalik biex dana l-ikel. Jekk, eżempju, jekk tajru iktar mill-li suppost, bwejt iktar mill-li suppost, tinduna li hija twejt iktar għax ma jbdix jobdi daqstant. Ten grems dan it-tip ta' għasfur, tagħmilu differenza. Ok, mela, spiega l-naftit kif tiħu ħsiebu għax semmejt xi weight. Dan bħal ma tlek nħabba l-weight tiegħu qabel ma ntajruh nkun rridu niżnuh biex nkunu nafu l-weight tiegħu x'qiegħed. Antes meta fil-bidu tibda li titrenjah tibda tiżnu u dejjem tieħu r-records tal-weight tiegħu biex inti tarek eżempju jekk illum eżempju qiegħed 540 grams. Ma bidix jirrispondi allura tnaqqaslu iktar mill-ikel. Għalju l-għada mbagħad ikun naqra iktar bil-ġuħ iktar jirrispondi għalik. U mbagħad kif issib dak il-weight li tgħid tara, eżempju llum hija 520 nagħtu każ. U beda jirrispondi tajjeb qed inkollhom moħħu fija u mhux f'ħaġa oħra tgħid mela dak il-weight huwa l-flying weight tiegħu. Għax dawn hawn tliet tipi ta' weights: flying weight, hunting weight u fat weight. Il-fat weight meta ikun ngħidu aħna żmien is-sajf li jkunu l-għasfur irid jbiddel ir-rix, allura nitimgħu kemm jiflaħ ħalli r-rix jitlab saħtu. U mbagħad il-flying weight bħalma jkun qiegħed bħalissa dan inżommuh biex meta ntajruh dan u hunting weight meta tkun trid tikkaċċja biha. Xu hunting weight nqaslu tik iktar minnu biex hu iktar jkollu ġuħ, allura mbagħad ħajja jgħaddi flessem li jkun jista' jikkaċċja. Imma daqqat kien daw ikunu slavaċ, le ġifieri bħalissa jeżistu minnhom slavaċ u ħajġi introdott anke b'xi programm biex forsi jibbridjaw u x'hekk. Ma Malta jbejjet ukoll hawnhekk. U dilbiċċa xogħol tal-wejt, pereżempju, meta jkun in the wild jieħu ħsiba u jaf x'għandu meta jaqbdek il-ġuħ tittiekol. Tifhem. Dan tip ta' safar li jtiru biex jikkaċċjaw tista' tgħid. Għax jekk ma jkollux ġuhda ma jitirx dejjem joqgħod. U x'inhi di ta' rasu? Dik hemm bil-Malti ngħidulu kampuna aħna. Okej. Biex jiżommu kalm waqt inkunu qed insuqu fil-karozza ma jgħodx jitħabat u għax inkella jista' jwaġġa' lilu n-nifsu wkoll. Allura żommu kalm biex. Alright, u biex tagħmilu iżjed jiġri għandu il-kappun tiegħu? Daw mbagħad għandu dan it-tip ta' ġilda biex norbtuħ bihom u dawn mbagħad bil-Malti mhawx insomma bil-Malti hawn kelma xkiel ma tantx nużaw iktar nużaw bl-Ingliż jazzis.
Ġesi s-swivel għawnek biex ma jimbaramx. U illi ġumbat li tortu għalma għawnek. U l-importanti li dejjem li to jintrabat mizzew saqajn. Għalli meta jagħtix iskos ma jħux dejjem l-iskos fuq siq u jieħu tista' tiżluga ħielu. Okej. U kif għamilt biex tgħallimt kif tieħu ħsiebu hekk? Inti kif bdejt dilettant? Kotba hu. Tiġri l-kotba hu timpurtaw minn barra x'hawn Malta m'hawnx u video su. Huwa l-ewwel wieħed li kellek? Lele, ġieli kelli iktar. X'għamilt fil-bidu biex tgħallmu din il-bond, ir-relazzjoni tiegħek? U naqra proċess naqra twil għax tibda billi titimgħu fuq l-ingwanta. Nibdew eżempju dat-tul aħna. Tagħmilu l-ikel fuq l-ingwanta u toqodlu naqra lura, speċi distanza hekk, tagħmilu l-ikel fuq l-ingwanta u sajjaħlu. U jaqbes. Kif jaqbes hu taġa tagħmlu postu u timxilu naqra oħra lura. Mbagħad minn ġurnata għal ġurnata, għax ma tixtieq ittieħ ħafna. Xumbat jibda jonqos l-ġuħu, jibda jonqos l-abtit li jirrispondi. Allura, ma tix speċi d-derriħ affariħ zjena li jikol meta jritu. Tifem, ma xumbat huma dik li għandu ġiri trikjaw li għilek. Tifem, bħatfall. Bħatfall, bħatkull għanni maliħu. Ma tjekk eżempju illum wasalt d-distanza, l-għada, mux taġa tibdilu minn, tibdilu mid-distanza li tkun spiċċajt ġurnata ta' qabel u dejjem sejja l-lura. Okay. Kif tara ħumbat li jisu għasal dawk il-100 meter sek li li jiġi bla ma jkollu t-fixkej lek, tejt mela dan wasal iżmien biex jintalaq fri. Bezzani, jasin. Kull darba li nħossu niżel najda sek rasi barra. L-aktar annimal veloċi fid-dinja, il-peregrine falcon, ġmiel ta' kreatura tittajjar fl-irdumijiet ta' Malta. Esperjenza oħra unika għalija bħala The Local Traveller. Thank you.
if you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more. The local traveler would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.